Il-Prim Ministru Robert Abela ma ċaħadx li s-sindku tal-Mosta Chris Gregg qed jiġi investigat mill-Pulizija għal raġuni li sissa għadha mhux magħruf. Mistoqsi minn Net News jekk kellimx lil Gregg dwar din is-sitwazzjoni Abela wieġeb sempliċement li għalissa is-sindku laburista tal-Mosta m'għandu ebda akkuża fil-qorti fil-konfront tiegħu. Is-sindku tal-Mosta m'għandu ebda akkużi fil-konfront tiegħu. Ma kellimtu? Is-sindku tal-Mosta m'għandu ebda akkużi fil-konfront tiegħu. Kienet propju l-Gazzetta Il-Mument li żvelat li Chris Gregg kien inġabar mill-Pulizija brabta ma' investigazzjoni partikolari li kienet qed titwettaq bl-avukat Jason Azzopardi sussekwentament jiżvela fuq il-medja soċjali li Gregg kien jinsab barra fuq police bail. Posta saħħu kif Gregg baqa' xorta waħda jokkupa l-karika ta' sindku tal-Mosta meta jinsab taħt investigazzjoni tal-Pulizija, l-esperti jinsistu illi l-etika titlob illi tal-inqas jissospendi ruħu temporanjament. Mhux tali dan ma sarx tali saħansitra waqt attività tal-Partit Laburista fil-Mosta ftit jiem biss wara illi Gregg spiċċa legatament ingħata l-police bail dan kien preżenti mal-partitarji biex juri l-appoġġ tiegħu lil Robert Abela. Bekk kollox qed jindika li Robert Abela ma talabx lil Chris Gregg sabiex jissospendi ruħu la darba l-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin. Lura fl-14 ta' Jannar il-Gazzetta Il-Mument kienet irrapportat li s-sindku laburista tal-Mosta Chris Gregg kienet jiġi investigat mill-Pulizija tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali, aħbar illi l-Labor baqa' ma ċaħadx. Sissa, għadha mhix magħrufa raġuni eżatt għal din l-investigazzjoni iżda il-Mument żvelat illi kien hemm interrogazzjoni li saret fil-binja tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija, interrogazzjoni li saret is-Sibt 13 ta' Jannar.